fit-tmiem il-ġemal iġej, iż-żejtun se jsir kumple sportiv. Attivtajiet sportivi mifruxa fuq tliet tiem, bl-attivtajiet ewlenin se jsiru fil-pjazza u ġnien iż-żożija. Minkejjel il-Kunsill Lokali tela diversi attivtajiet b'rafta mal-eżerċizzju fiżiku, din l-attività hija l-ewwel tax-xorta tagħha. Is-separju ta' din il-programm jitla nhar il-ġimgħa fis-sitta ta' flaxija. B'attivitajiet tal-lok tradizzjonali Malti bħal boċċi, sessjonijiet ta' basketball, hockey u turnament tal-futbol. Se jittella wkoll tliet mixjiet li apparti se jippromovu l-eżerċizzju fiżiku se jkollhom laqta kulturali wkoll. Il-koordinatur ta' din l-attività, Ruben Azzopardi, tkellem magħna dwar lan ta' din l-attività. L-għan ukoll li nġibu n-nisa hawnhekk jagħmlu attività fiżika u nippromovu l-European Week of Sport bħala attività għal poplu fejn.